Jista' min jgħod il-kaloriji jitlef ix-xaħam? Iva. Jista' min jiekol kull 3 sigħat jitlef ix-xaħam? Iva. Jista' min jiffollowja sistema bħal ta' intermittent fasting jitlef ix-xaħam? Iva. Min jagħmel keto, min jagħmel vegan diet, min hu vegetarian, iva wkoll. Hemm ħafna sistemi li jaħdmu. Allura min jgħidilna bil-fors trid tagħmel hekk jew bil-fors trid tagħmel l-oħra, normalment ma jafx x'inhu jgħid. Ir-raġuni hi illi hemm ħafna metodi illi bihom ħanamlu pasta ġgant il-qoddim, speċjalment jekk nikkumparawhom ma x'jieklu il-maġġoranza. Ġifieri jekk nikkumparawhom ma xi dieta Ingliża jew xi dieta Amerikana, meta inti tibda tiffollow xi wieħed minn daw li semmejt, diġà normalment huwa pasta ġgant il-qoddim. Għalfejn? Għax jekk aħna neliminaw, ninnaqsu bħalma huma it-zokkor, l-affarijiet li huma proċessati, mela jekk inti qlibt pereżempju ngħidu aħna fuq keto diet ħanivinta. Fejn inti qed tikol xaħmijiet idealment tajbin u proteini ħafna aħjar milli forsi kif kont tagħmel qabel li tinkludi t-zokkor. Jekk inti qed tikol kull 3 sigħat pereżempju, ħafna aħjar milli pereżempju tikol fixħin trid u tikol blood dodge. Li jkun hemm struttura huwa dejjem tajjeb. Imma. Aħna mix-xaħam żejjed biss jippurtana jew kemm hu aħjar li nsibu sistema illi nemmnu li number 1 ħanieħdu gost biha, fis-sens illi ħattina r-riżultati. Illi hija kompatibbli magħna, jiġifieri li ma titlobniex nagħmel affarijiet impossibbli. Tajjeb? Number 3, li hija tajba wkoll għal saħħti apparti li kontra x-xaħam. U li number 4 tgħinni biex niffunzjona aħjar. U għal daw ir-raġunijiet għal maġġoranza tagħna l-aktar sistema li naraw li taħdem u li hija prattika anka tul ta' żmien hija iva l-intermittent fasting. Mhux għax ħanerġa' ngħid hija l-unika waħda li taħdem, imma naħseb fl-2022 hija waħda mill-aktar sistemi jekk mhux l-aktar, fl-opinjoni tiegħi għal naqas minn nitkellem ma' ħafna nies ukoll, jidher li hija l-aktar sistema li ħatolqot ħafna plattini b'ġebla waħda. Fost l-oħrajn, apparti illi ħatejna biex nikkontrollaw kemm niklu, għax hekk inti qed tagħmel perjodu fil-ġurnata illi fihom qlibt fuq il-ma still jew il-ma sparkling, kafe iswed jew ta' iswed, tajjeb, hemmhekk inti għax m'intix qed tikol kaloriji awtomatikament qed tikkontrolla kemm imbagħad overall fil-ġurnata ħatkun kilt kollox. Għax jekk ċank minn dawk is-sigħat m'intix tikol, ovvjament ħajibqa' ċertu limitu ta' kemm tiflaħ tikol once li tibda tikol. U kif ġieli semmejna, meta speċjalment ħadd tikol naturali, il-ġisem ħajurik illi kilt biżejjed li qed tintela, kontrarju għall-ikel fals, illi dan laqqas biss moħħok ħajinduna isma' jiena kilt biżejjed, m'għandix għalfejn ngħidlek, naħseb ġieli ġrat lilek ukoll. Soft drinks, ġelati, deserti, isek kważi ma tixbaqat. Tixba' għax literalment imbagħad idardrek, imma sa ma jdardrek tkun kilt naqra mhux ħażin. Diment li ma tkunx bniedem li tajt isma' jiena ħadd il-biċċa żgħira, il-ħadd u jew is-sibt pereżempju u waqaftem. Però nafu illi dak li kell magħmul b'tali mod illi jkun iridna nibqgħu għaddejjin. Mela dak l-ewwel punt, sib is-sistema li l-aktar ideali għalik għal ħafna l-iktar sistema tajba anka għax minħabba fiha ma tix toqgħod. Għaddew satej ħanerġa' niekol suppost, għaddew klieta rid nerġa' niekol. Le, imma tħallik li tkun flessibbli biex inti tikol fil-ħinijiet li huma l-aktar komdi għalik. Pereżempju jiena nibda nikol kuljum f'nofsinhar jew fis-sija. Mela bil-Malti ma nieħux breakfast, l-ewwel ikla tiegħi tkun il-lunch. Filgħodu insibni u ħafna oħrajn bħali produttiv ħafna, enerġetiku ħafna. Għaliex? Għax ġismi flok huwa qed jikkonċentra biex joqgħod ikisser jiddiġisti u jipproċessa l-ikel, ġismi moħħi qed jikkonċentra fuq li għandi nagħmel filgħodu. Mela fost l-oħrajn nagħmel l-exercise, naħdem, moħħi jkollu dik il-clarity jgħidula bl-Ingliż li qed nifoka fuq li qed nagħmel, mhux li qed nifoka fuq il-proċessi illi jiġu once li jiena niekol. Meta mbagħad niekol, u importanti ħafna li niekol u min jafni jaf kemm intih importanza li kell tajjeb. Meta mbagħad niekol, għax ovvjament ħajkun porzjon daqsxejn akbar, għax jiena rrid nara illi fil-ġurnata kilt bejn wieħed uħor kemm għandi bżonn. Mela mhux ftit wisq jew inkella wisq. Iva, idealment, xorta u dejjem ikonna pjan tal-ikel ma xiex nimxu, mhux biex noqogħdu noddu kull kalorija,
imma biex bej wieħed u ieħor ikollna idea ta' kif inqasmu il-platt. Jiġifieri fost l-oħrajn, pereżempju l-ideali platt ikun nofsu magħmul minn proteini. Ngħidu aħna l-aktar rekomandati l-laħam abjad, ħut u forsi daqsxejn inqas jekk ħa tagħmel laħam aħmar. Tajjeb, minħabba l-laħam aħmar fih iktar kwantità ta' xaħmijiet, avolja mhux xaħmijiet mill-art, ma fih iktar xaħmijiet mill pereżempju it-tiġiġ, laħam abjad ieħor jew inkella il-ħut. Tajjeb, hemm għażla kbira anke Malta stess ta' ħut li nistgħu nażlu minnu. Meta huwa nofs il-platt. Imbagħad inti għandek il-kwart liħor u l-kwart liħor, jew kella t-terz liħor, skużawni, u t-terz liħor, inti ħajkollok bażikament fej ħatqassam kantuniera minnhom, ma nafx, għamilt forsi xi ftit ċiċri, jew kinwa, jew xi ross jista' jkun abjad jew ismar toqgħodx tiffissa tajjeb, dik hija xi ħaġa żgħira, u mbagħad ħajkollok il-kantuniera l-oħra illi iktar ma jkun hemm ħaxix varjat aktar aħjar. Għalfejn? Isibu illi aħna aktar manna kuluri fil-platt, ġifieri daw il-kuluri l-aktar li ħajġu mill-ħaxix, jgħinu wkoll anka kontra l-infjammazzjoni fil-moħħ. Din l-infjammazzjoni fil-moħħ iktar ma tkun qiegħda għolja aktar isibu li bniedem huwa resistenti għall-insulina u kif taf jekk ġieli segwejt il-videos tagħna, ir-reżistenza għall-insulina hija waħda mill-akbar fatturi li waslu għall-obeżità u jew li bniedem li huwa diġà affettwat mill-obeżità ma jħalluhx daqshekk jew ma tantx iħalluh jitlef minn dak ix-xaħam. Allura il-hormon tal-insulina irridu nieħdu ħsiebha ħafna anke grazzi għal dawn l-ħxejjex naturali. Tgħidli nista' nieħu xi ħaġa biex jinfda l-proċess? Hemm anke pereżempju dawk li jgħidulhom klorella, saru popolari ħafna u Malta il-klorella, li dawn huma mimlijiem dak li jgħidulu chlorophylls, kważi ġejja minn ismu stess, illi jgħinu ħafna għal din l-infjammazzjoni tal-moħħ. Ma mhux l-iskop tal-video tal-lum, però jekk tixtieq fittex fuq dan il-klorella u tara kif anke jista' jgħinek. Issa, anke lil min ikun qed jagħmel bidliet żgħar, ejja ngħidu llum inti ħadd iltaqa' ma' xi ħadd u ħatajdlek jew ħajajdlek dal-persuna tafx qed nagħmel naqqas t-zokkor, tafx qed nagħmel żitt l-ilma, ifraħlu, għamillu kuraġġ, għajdlu jibqa' dej, iva tieħ il-pariri personali tiegħek, toqgħodx tiddejja, għajdlu x'ħadem miegħek, però għajdlu wkoll li dak li ħadem miegħi mhux neċessarjament jaħdem miegħek. Għajdlu sib inti x'tippreferi li tagħmel, x'tieħu gost li tagħmel u x'kapaċi tibqa' tagħmel. Għax dak il-qofol mhux bidliet li nagħmlu darba u wara ġimgħa nkunu insejnihom, imma bidliet li nżommuhom għat-tul ta' żmien. Tajjeb? U llum fuq dik nixtieqek tafas l-aktar. Illi dak li tagħmel żgħir kemm hu żgħir jekk hu pass il quddiem anke lilek innifsek, ifraħ lilek innifsek li għamiltu. Tajjeb? Għax l-iktar importanti li inti tkun in-number one supporter tiegħek stess. Issa, hemm affarijiet iva illi ħajjejnuk li tkun aktar prattiku jew prattika li ħajjejnuk li żomm aktar. Pereżempju hawnhekk minn fejn qiegħed jien illum dan huwa l-istudju tagħna A New Better Life illi apparti li għandna nutritionist illi ħad tagħmel pjanta li personalizzat lil persuni illi jkunu membri tagħna tajjeb bejs fuq xikel joġobhom, xikel ma joġobhomx, jekk għandhom xi mediċini, jekk jieħdu xi mediċini, jekk għandhom xi kundizzjoni medika, u ħadd ikun consideration ukoll it-tip ta' exercise li nagħmlu hawn. Fejn hawnhekk ġranet differenti niffukaw fuq body parts differenti, ħalli aħna apparti illi naħarqu x-xaħam żejjed, inżidu it-toning biex bekk inżidu l-metabolizmu li wkoll ħajkompli jgħinna biex naħarqu aktar xaħam. Ħajkun aktar forma sabiħa, intejbu l-posture, inżidu l-enerġija, norqdu aħjar u nqumu aħjar. Da kollu f'sempliċi nofsija. Nofsija li nagħtu l-paril dak li jkun jagħmilha minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa, forsi anke 4 u 5, dak li jkun jista' jiġi anke 6 darbit fil-ġimgħa, għax ikollna mit-2 sa 6 sessions fejn dejjem ikun hawn coach li ħaturina jew ħajurina x'ħanamlu, kif nagħmluhom u jduru magħna biex nagħmluhom sew.